Spiegħalna ftit x'ġara. Ħanejdlek jien konna barra, ġibna taksi lej id-dar u jien mort biex nara jekk il-ħanut għodu miftuħ u mura l-kelb, sekonda kien hemm u kif jien kon ġejja lura biex nintaqgħu ħalli noħorġu mal-kelb. Dan ġie minn warajja, jien nżomm il-basket fuq il-shoulder, mhux hekk. U ħassejt xi ħaġa jiġbidni minn wara, kien il-basket, u kif tort, sibtu ma' wiċċi. U kellu il-flick knife, puxxa l-buttun, il-blade ħareġ u jien sibtu ħajaqsamni jonqi. Imma qassamni l-ċinga tal-handbag u talaq jiġri. Għamiltu rapport il-pulizija. Iwa, u ċampel il-pulizija minn l-ewwel, tnejlek sekonda kien hemm, sekonda ħallini biex imma ġib il-kelb. Ġew il-pulizija, tajtilhom id-dettalli, għalu li għaj jfittxu u kollox. Hawnhekk huwa post traffiku numru ta' persuni għaddejjin, x'inhu l-appell tiegħu? Ħanejlek ili 30 sena ngħixha u qatt ma ġara li xi ħaġa hekk, dejjem fdajt it-toroq, imma l-bieraħ kulħadd ħadd xi Valentine bħala rose jew forsi ċokkolatini jew whatever u jien kont misruqa.